Is-suċċessi li qed jikseb pajjiżna fil-qasam tat-turiżmu ma jgħiduhx biss in-numri iżda jitkellmu dwaru in-negozjanti u l-lukandira nfushom li huma kruċjali għal dan is-settur ekonomiku u li jħaddmu eluf ta' persuni. Waqt sessjoni ta' gvern li jisma' fejn ħasem il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija Lukandira Tony Zara kellu messaġġ ċar. It-turiżmu huwa xi ħaġa illi jekk imur tajjeb il-pajjiż kollu se jmur tajjeb. Għax bit-turiżmu kif ngħidu is-soltu jiekol kulħadd. U din vera illi jiekol kulħadd. L-aħħar 4 snin kienu suċċess wara l-ieħor. Sena wara l-oħra għamilna tajjeb u morna tajjeb. U mhux tal-li hekk, tal-li sejrin iktar il-qoddim. U jekk f'Malta nħassew is-suċċess l-istess ukoll għall-Gżira Awċija b'Joe Muscat mill-assoċjazzjoni jinnota kif il-lukandira raw differenza notevoli. Fejn Għawdex ġibet il-fuq minn 1,200,000 turist illi għad fil-Gżira jew żar il-Gżira Awċija. Is-sabiħa ta' dawn il-figuri huwa illi iżidiet rajnijhom jikbru iktar fix-xhur kif semma il-Ministru x-xhur bejn Novembru u Marzu fejn is-sena l-oħra f'Marzu ilħaqna il-figura ta' żieda ta' 21% fuq l-2015. Ovvjament dawn iż-żidiet ġabu fiduċja mis-settur turistiku għax kompla jinvesti. Min barra n-numri ta' turisti l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis seta' jitkellem fuq oqsma oħra li hu responsabbli għalihom u li fissru suċċess fl-aħħar 4 snin fosthom is-settur tal-films. Filwaqt li spjega wkoll kif iżjed il-qudiem il-lukandira se jingħataw iżjed għajnuna, partikolarment fejn jidħlu inizjattivi għal iżjed effiċjenza fl-enerġija. Ma naqsux ukoll referenzi għall-isfidi dwar l-Air Malta, Edward Zamit Lewis qal li l-Gvern se jkompli jaħdem biex tkun salvata il-linja nazzjonali tal-Air Malta. U jiena ngħidilhom niggarantilhom illi naċċertakom illi jiena it-tim tiegħi Marija Mikallef, Joe Gali għall-ħaddiema kollha u l-Gvern b'mod totali qed nimpenjaw ruħna bisħieħ biex l-Air Malta ntuha futur sabiħ u twelid mill-ġdid.